Fl-20 ta' April mis-6 ta' filgħaxija il-qudiem se jittella lejl imkebbes, festival annwali li permezz ta' eluf ta' xemat joħloq atmosfera maġika fiċ-Ċittadella. Fl-edizzjoni ta' din is-sena mistenni jkun hemm madwar 500 metru kwadru ta' artifatti uniċi madwar din il-belt storika. Dan l-avveniment ħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri. Ġie spjegat kif waqt din l-attività se jkun hemm bosta attivitajiet għal kulħadd b'reenactment storiċi u tradizzjonali, dħul b'xej fil-mużawijiet, ftuħ ta' postijiet pubbliċi oħrajn ta' interess u attivitajiet għat-tfal. Il-Ministru Clint Camilleri ħeġġeġ il kulħadd biex jattendi għal dan il-lejl maġiku. Attività fejn ħatara lil din il-belt storika ġewwa ċentru ta' Għawdex mixewla kollha xematu fjakoli, attività li fil-passat attirat 20 ta' eluf ta' turisti Maltin u Għawċin hawnhekk. Id-dħul għal din l-attività huwa mingħajr ħlas waqt li se jkun ipprovdut ukoll trasport b'xej minn u lejn l-imġar Għawdex.